Dawal mo himulay bitaw tiyak Lefim ades biklim eksabi Liwasani fulolya ta tempju Feinit iet isaltan Rebbi Abim kepsa sahdein laltatala Nip arisha bidaw tatremin Sahdein alay ferach zoziti Sit l'arkanjli missi ibn Edmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nsut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum il-11 ta' Ġunju l-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Barnaba Apostlu. San Barnaba twilet f'Ċipru u kien wieħed mill-ewwel insara ta' Ġerusalem. Ippriedka f'Antjokja, ingħaqad mal-Apostlu San Pawl u ssieħeb miegħu fl-ewwel vjaġġ missjonarju. Ħasem fil-Konċilju ta' Ġerusalem, reġa' lura f'art twelidu, ixxandar l-Evanġelju u miet hemm. Irċieva l-martirju ġewwa Ċipru wkoll. Nitolbu lil-Mulej għat-talb ta' San Barnaba biex ibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna rġiel u nisa li jiddedikaw ħajjithom għax-xandir tal-Evanġelju kif għamel San Barnaba. Nitħejju kif jixraq l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil-Mulej għal ħtijietna. Int mallem tajjeb tagħna Mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Int Sultan ħanin tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għall-erwieħ ta' ħutna Joseph Buttigieg u Teresa Sultana. U llum il-ħames ma ninsewx ngħidulu grazzi bil-qalb lil-Mulej għall-Ewkaristija li jogħġbu jagħtina u nitolbu ħal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji u għall-vokazzjonijiet u nitolbu wkoll għall-familji eżiskuti. Għax il-familja trid tkun dik l-art għammiela li fija l-Mulej jiżra ż-żerrija tal-vokazzjoni u hekk tista' tinbet u tikber u tagħti l-frott. Nitolbu. U Alla intrid li jintgħażillek San Barnaba, raġel mimli bl-Ispiritu Santu u l-fidi, u battu jaħdem fost il-pagani ħajduru lejk. Ibad ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira u bil-kliem u bl-emejl ixandru l-bxara tajba ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali miktib tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien kbir kien il-att ta' dawk li jemnu u daru lejn il-Mulej. L-aħbar ta' dan waslet fid-dnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnaba sa' Antjokja. Meta dan wasal u ra il-grazzja t'Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-Mulej. Għax hu kien raġel tajjeb mimli bl-Ispiritu Santu u bil-fidi. U ġema kbira ta' nies ingħaqdet mal-Mulej. Imbagħad hu telaq lejn Tarsu
ifittex lil Sawl. U meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fi knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-disċipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Fi knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun li jgħidulu in-Niger, Luċju minn Ċireni, Manaen li kien trabba ma' Erodi it-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jsumu, l-Ispiritu Santu għalilhom: għażluli malajr lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, għedu idejhom fuqhom u batuhom. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni tal-ġnus. Mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibittu rebħa l-emenija tiegħu u driħ imqaddes tiegħu flimkien. Il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Flimkien mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-feħ lill-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għeda, ifirħu u għannu. Il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Alleluja! Alleluja, Alleluja. Morru għalmu l-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: intom u sejrejn xandru u wejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fejqu l-morda, qajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten, b'xejn ħattu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħurġa triq, la żewġ ilbiesi, la qrieq u lanqas ħatar. Għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixraqlu tmorru għandu. Wibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha. U jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha s-sliem tagħkom. Ma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajjerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Fil-ħajja tagħna żisħuti ħafna drabi nużaw kliem u ġesti u xekk li tant nidrawhom li kważi nitilfu is-sinifikat tagħhom. Hekk ma nibqgħux forsi nagħtuhom l-importanza li tkun tixirqilhom. Isiru parti minn ħajjitna, jsiru rutina
U forsi kultant u xek nużawhom mingħajr ma nintebħu l-importanza jew kultant tal-ħares qatt il-ħażen tagħhom ukoll jekk ikunu xi ħaġa negattiva u xek. Illum xtaqt naqsam magħkom ħsieb qasir u xtaqt nibda eżisħuti minn ċerta tifsir ta' kliem li nużaw fil-quddiesa ħafna drabi, pereżempju Alleluja, pereżempju Apostlu, Disċieplu u xek. Ħafna kliem li ġej mill-oriġinal tat-Testament il-Ġdejд. Mela l-Bibja ovvjament kif tafu kienet miktuba fuq medda ta' iktar minn 1000 sena jew madwar 1000 sena ħnejdu hekk. U l-iktar partijiet antiki tagħha jiġifieri it-Testament il-Qadejm kien miktub kważi kollu għad li mhux kollu bil-lingwa bil-Ludi u xek Ludi Antik. Fil-waqt li t-Testament il-Ġdejd kien miktub bil-Grek għaliex fi żmien Ġesu wara il-kultura Griega kienet ħakmet ħanejdu hekk id-dinja kollha u xek u allura l-Grek kien sar biex niftehmu qisu l-Ingliż tal-lowm. U allura l-apostli jew id-dixxiepli tagħhom kitbu bil-Grek biex hekk il-kitba tagħhom li kollha valur ħanejdu hekk internazzjonali jew mondjali. U ċerta kliem pereżempju illum xtaqt nitkellem magħkom fuq il-kelmiet bħala apostlu jew dixxieplu. Kultant nużawhom u ma nintebħux l-għandhom tifsira sabiħa ħafna. Dixxieplu xi tfisser? Dixxieplu tfisser xi ħadd li jibna ħajtu fuq Ġesu, dixxieplu ta' Ġesu. Xi ħadd li jibna ħajtu fuq Ġesu fuq l-Evanġelju, mhux hekk. Mela kull nisrani irid ikun dixxieplu però mhux biss eżgħuti. Kull nisrani irid ikun ukoll apostlu. U apostlu xi tfisser? Xi ħadd mibgħut fuq missjoni. Mela aħna msejħin biex nibnu ħajjitna fuq Ġesu, fuq l-Evanġelju, biex Ġesu jkun il-mudell waħdieni ta' ħajjitna, però l-ħares nieqfu hemm għax nitilfu kollox ta' eżisħuti. In-nisrani li huwa kuntent li huwa nisrani u biss, qisu bħal bidwi jiblaħ ħanejdlu hekk li xtara l-qamħ. Però x'inġi żmien li jiżra flok mar jiżra u ħallih frokna d-dar tiegħu u xek. U dal-qamħ ħadda minn fuq u qata' u ma baqa' tajjeb għal xejn. Hekk in-nisrani li hu kuntent li jkun nisrani huwa biss. In-nisrani jrid ikun mhux biss dixxieplu ta' Ġesu imma wkoll apostlu. Billi bħajtu l-ewwel qabel kollox bil-mod kif jgħix, però anke meta hemm bżonn bi kliemu huwa jwassal lil Ġesu lill-oħrajn. Dak in-nisrani li daħal f'status quo, jiġifieri qisu kuntent li jmur l-quddiesa u forsi jitlob ftit u jieqaf hemm għalih daqshekk biżżejjed u wara nisrani f'periklu kbir li jitlef il-fidi tiegħu ta' eżisħuti. In-nisrani jrid ikollu l-entużjażmu tal-fidi, jrid ikun ferħan ju nisrani. Tant sabiħ dan id-don li għandu li tawlu Alla li jkun dixxieplu ta' Ġesu li kważi mingħajr ma jrejt ħanejtek jew mingħajr ma jintebaħ iwasslu lill-oħrajn bil-mod kif jgħix u anke meta meħtieġ fi kliemu. Araw pereżempju l-atti tal-Apostlu xejdilna fuq Barnaba. Jgħidilna ara f'dak iż-żmien kbir kien il-att ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm. U għalhekk bagħtu lil Barnaba sa' Antiokkja. Antiokkja kienet waħda mill-bliet il-kbar tal-bidu li fihom xterret ħafna l-fidi nisranija. Meta dan wasal Barnaba jiġifieri u ra l-grazzja ta' Alla feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa magħquda fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb mimli bl-Ispiritu Santu bil-fidi u ġema kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Qed tinnutaw x'ġara? Tant kien mimli bl-Ispiritu Santu bil-fidi li ħafna resqu għal-fidi mbagħad x'inraw l-entużjażmu tiegħu. U hekk iridu nkunu aħna eżisħutej ta'. Hekk l-Vanġelu tal-lum imbagħad x'jgħidilna. Jgħidilna li Ġesu x'imbagħad l-Apostli qalilhom isserħux raskom tafdawx fl-affarijiet tad-dinja imma fdaw falla u fil-komunità nisranija. Il-fiduċja tagħkom trid tkun falla
u fil-komunità nisranija u mhux fil-flus jew f'dak li jkollkom magħkom, u għalhekk eżis ħut aħna wkoll. B'qalbna kollha u b'ħilitna kollha irridu nagħmlu ħilitna biex hekk nkunu dixxiepli veri ta' Ġesu, mhux dixxiepli biċċata. Noqogħdu attenti. In-nisrani li hu kuntent kif inhu m'għandux dik id-determinazzjoni iħossu li mhux nisrani biżżejjed, hekk irid ikun in-nisrani, iħossu li ma jixbaħx lil Ġesu biżżejjed, jien jeħtieġ nixbħu iżjed lil Ġesu. Allura jagħmel ħiltu biex ikompli jikber fil-fidi tiegħu ikun nisrani ta' veru u wassal il-fidi tiegħu għand l-oħrajn. Dak hu nisrani veru. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex inkunu nixbħuh lill-Apostlu Barnaba li jagħmel ħiltu kollha sal-aħħar nifs ta' ħajtu biex ikun ta' Ġesu u biex lil Ġesu iwasslu għand l-oħrajn. Hekk għandna nagħmlu aħna wkoll. Alla sejħinna biex nemnu l-verità tal-Evanġelju permezz tal-Apostli, nitolbuh iwettaq fil-fidi u l-imħabba l-poplu qaddis tiegħu, aħna u ngħidulu għatina mulej l-għajnuna tiegħek fl-imkien. Sabiex il-lajċi jiskopru fihom il-qawwa tal-Magħmudija u jġeddu fil-Knisja l-ispirtu missjonarju tal-bidu nitolbu. Sabiex minn fost il-popli ta' diversi kulturi qatt ma jonqsu medjaturi tal-paċi li joffru ħajjithom għal ġid komuni nitolbu. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex b'ħafna għaqal u paċenzja kulħadd jaħdem ħajjitfejqu l-feriti materjali u morali tal-umanità nitolbu. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek. Sabiex it-qarbina li ser nagħmlu tagħmel minna l-koll semmija tal-kelma u pellegrini tal-Evanġelju kull fejn inkunu nitolbu. Tina mulej l-għajnuna tiegħek. Ħanitolbu għal paċi fid-dinja żesħuti kif tafu. Sfortunatament f'ħafna postijiet fid-dinja waħda mill-aħbarijiet kienet li sa mit-tieni gwerra dinjija qatt ma kien hawn konflitti fid-dinja daqs żmien, eżesħuti, gwerra jiġifieri, qatt ma kien hawn daqs żmien. Ħanitolbu nkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja. U llum il-ħamis nitolbu ma ninsew qatt, almenu l-ħamis niftakru, nitolbu għal dusija ngħidulu grazzi lil Ġesu għad-don tal-Ewkaristija, nitolbu għal dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, nitolbu għal vokazzjonijiet u għal familji tagħna, nitolbu minn qalbna kuljum għall-anzjani, għall-morda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżesħuti. Ma speċjali persuni li għaddejjin forsi minn xi mument jiebes mudlam tal-ħajja, xi mart mentali, depressjoni, jew mument taqtih ta' qalb biex jissaħħu fil-fidej, iħossu lil Ġesu qrib tagħhom u jsibu s-sapport u l-għajnuna tagħna l-kol tal-komunità nisranija. Fiskiet nofru t-talba personali tagħna lil mulej. Min qalbi nitlobkom il-mobiles nitfuhom fil-Knisja, kjoġobkom. Inresqu quddiemek mulej dawn it-talbit tagħna fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba u nitolbuk biex fuq l-eżempju tiegħu aħna lkoll ngħixu ħajja xierqa skont l-Evanġelju bi Kristu Siedna. Mirek dal-ħobs missir ħanin bil-aħli biħtajixna il-ħobs li jaqatil b'nedmin ma ibne Kristus Siedna. Birek ukoll missir għaddis dal-kalċi li salvana ħajsir għalina d-dem għaziz ta' Kristu fedejtana. U għamil li jkun joġbu f'dan is-sagrifiċċju li sejbilna.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes bil-barka tiegħek mulej id-doni li aħna qegħdin nofrulek u bierek lilna wkoll biex bil-grazzja tiegħek nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li ħeġġeġ lil San Barnaba wenu jwassal id-dawl tal-Evanġelju lil pagani bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu siedna. Għax inti ridt l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu intennu bla eda. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej. Int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna Joseph Buttigieg u Teresa Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, ma' San Barnaba, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek
Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżisħu, tixtaqt nixbdilkom ftit l-attenzjoni l-lum, dan l-aħħar bdejt nisma' dieħla drawwa li mhijiex tajba. X'in nibdew il-prefazju, staċru tgħidilna l-mulej magħkom miegħek ukoll, nerfew lubna l-fuq, nerfewhom lejn il-mulej fil-plural. Eżisħuti, mhux nerfaħħa lejn il-mulej, nerfewhom. Għax aħna knisja, aħna komunità waħda. Il-fid individwali jien u Alla b'mod egoistiku kważi ma teżistejx ta'. Teżisti l-fidi tal-knisja, l-fidi tal-komunità. U meta nagħmlu hekk nkunu nitkellmu mhux biss fisimna, mhux biss fisem dawk li hawn fil-knisja, ma fisem il-knisja kollha, l-knisja kollha kuljum tgħid dan il-kliem. Nerfgħu qlubna lejn il-mulej, Jeżiskuti, kemm ħaġa sabiħa. U niftakru wkoll nitkellmu wkoll fisem dawk li forsi tbedu minn Alla jew tbedu mill-fidej biex hekk aħna nsiru strument fidejn Alla biex id-don tal-fid jasal għandhom permezz tagħna. Eżiskuti, jekk nagħtuha importanza ħafna dejn. Għalhekk issa lill-Alla ma nsejħulux missieri li jinti fis-smewiet, ma missierna. Aħna komunità waħda, eżiskuti, aħna familja waħda. Hekk dan l-aspett ta' komunità noqogħdu attenti għax qegħdin ngħixu fi żmien ta' individwaliżmu kbir u jista' jibda dieħel anke fl-ambjenti tagħna, eżiskuti. Hekk id-bniedem tal-lum ix-xitan qed jittentaħ biex jaħseb li għax għandu butu mimlej m'għandu bżonn ħadd. U għalhekk qatt daqs dan iż-żmien ma kien hawn loneliness u dwejjaq fid-dinja ta'. Din hija tentazzjoni, hija x-xitan li jrid jiżolana li minn għalina li għax għandna dak li hu materjali għandna biżżejjed ċiżba l-kbejn. Aħna għandna bżonn t'Alla u għandna bżonn ta' xulxejn. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħanniex tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħan jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ġisem ta' Kristu l-Paristi.
O Jesu, livić keknos jabaida, i sejhinna, vishni juhdek, nadurav, o sultan, mabubtana, mishhutim, arkoptena, fijrek. هجت لبنى بالفيم تمهبتك لي من قلبك علينا هجين سبشميك عليهم بنكونوا بمحبتنا وجسو مربوطين L'angelitiak madwar l'ostiam atsa in nisbi incantaw lek edin Ana mahom iridu naidulek alik bis ana kol imhejin هجت لبنى بالفيم تمهبتك لي من قلبك علينا هرجين سبشميك علتيم بنكونوا بمحبتنا وجسو مربوطين Nejtulu grazzi bil-qalb l-mulejjes iskuti għal din l-Ewkaristija li ċelebrajna, inqumu bil-bieqfa u nejdu bil-qalb, ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn, ismani, fil-pjagi tijek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-ladu ħażejn ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, bl-umilta kollha nitolbuk biex il-qudiem naraw bid-der il-misteru l-lum fit-tifkira tal-Apostlu San Barnaba edin niċċelebraw taħt ixbijat sagramentali bi Kristu siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fġiħet 3 ijiem lil-ġisem tal-Omtana Marija dan fil-qabar. U nitolbu lill-Omna Marija biex bħala nkunu apostli ta' Ġesu. L-ewwel qabel kollox bl-imħabba li nuqru lejn xulxejn u lejn kulħadd kif għamlet hi. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' Pinu sultana tal-familja, o Marija li tħalif d-dinja minn arteba, l-għanna l-grazzja nħorġu minna minn artija. Ma ninsewx is-suti għada, hija festa għażiża ħafna, is-sollennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu, kemm tkun ħaġa sabiħa li wieħed jieħu sem fil-quddiesa. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Infaħru lil-Marija, tal-awtar bnedmin, nannula l-isbaħanja, bil-feta lub safin. Marija ħanina,
من أبناني تربوك علمنا دايم إزيد توحيدك حبوك